40% tal-ħwienet f'pajjiżna diġà għalqu l-bibien tagħhom minħabba l-coronavirus. Terz tal-businesses huma nkwetati kif se joħorġu l-pagi. L-għajnuna tal-gvern qed iddum biex tasal. F'din il-kriżi għandhom jitraħsu il-kontijiet tad-dawl u l-ilma. Dawn huma biss ftit mill-konklużjonijiet li joħorġu minn studju li sar mill-Kamra tal-SMEs biex tevalwa l-impatt tal-pandemija fuq in-negozji. Is-sitwazzjoni sissa ma tjebitx ħafna. Mill-istħarriġ joħroġ ċar li 87% mhux kuntenti b'dak li offra l-gvern sa issa biex jgħin lin-negozji u lil-ħaddiem. B'wieħed minn kull 100 biss jgħidu li sodisfatti bil-pakketti li preżenta il-Prim Ministru Robert Abela. 57% iddikjaraw li ma jistgħux ikampaw wara l-għajnuna li tagħhom il-gvern. It-tħassib ewlieni għan-negozji jibqa' l-ispejjeż tal-pagi b'31% qed jinkwetaw li mhux se jkunu jistgħu iħallsu lill-impjegati tagħhom. 18% qed jippjanaw li jkeċċu l-ħaddiema tagħhom, dan apparti dawk 12% li sfortunatament diġà kellhom jagħmlu dan. 22% jiddikjaraw li talbu lid-Dipartiment ta' Relazzjonijiet Industrijali u tal-Impjeg għal approvazzjoni dwar tibdiliet li għamlu fil-ftehim tax-xogħol mal-impjegati tagħhom. 12% jiddikjaraw li bdew is-sensi sa ċertu punt. Anke l-kirjiet ikomplu jkunu ta' tħassib kbir b'25% jiddikjaraw li jixtiequ jaraw xi forma ta' intervent. Jekk l-affarijiet jibqgħu kif inhuma, 19% tan-negozji jaraw lilhom infushom li kapaċi jagħmluha lil hinn minn 3 xhur oħra. U l-maġġor parti minnhom l-inkwiet tagħhom huwa dak għax ma tistax tippjana. Għax ħafna negozji jekk tgħidilhom isma' xarej joħroġ il-pagi mbagħad niġu għan-normal, jifilħu xarej, joqogħdu jaraw kif jagħmlu, jiddejnu, imma jekk inti tgħidli ma nafx, ġifieri jafu jkunu 4 xhur, jekk tiddejjen u ma tibqa' tdaħħal xejn għal 4 xhur, ħatfalli. Madwar 45% tas-sidien tan-negozju u tal-impjegati jiddikjaraw li s-saħħa mentali tagħhom ġiet affettwata b'mod sinifikanti. Iktar ħaġa ifhimni ta' problema hija il-mental health. Jiena l-mental health minn l-ewwel ġurnata li tqajt mal-Prim Ministru konna ntqajna niftakar il-ġimgħa qabel ħareġ l-inċentivi meta ma kienx hemm dik il-wage subsidy ta' 800. L-istudju sar bejn l-4 u 19 ta' April u 360 in-negozju ipparteċipaw negozji li jkopru s-setturi ekonomiċi kollha, stħarriġ li ħareġ wara t-tielet pakkett imħabbar minn Robert Abela.